How dare you? You have stolen my dreams and my childhood with your empty words. And yet, I'm one of the lucky ones. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money. How dare you continue to look away and come here saying that you're doing enough? Ministru, tħoss li din it-tifla qed tgħid għalik? Il-karba ta' Greta hija l-karba tal-ġenerazzjoni żgħira żagħżugħa illi ovvjament mhumiex kuntenti b'dak il ħallew il-ġenerazzjoni ta' qabilna. Greta qiegħda tgħid għal min qal qed jagħmel biżżejjed. Aħna dejjem ngħidu waxekku maħniex nagħmlu biżżejjed bħala poplu, bħala dinja sħiħa għax id-dinja sfida mondjali u rridu nagħmlu iżjed sabiex ikollna inqas tniġġis fl-arja sabiex ingawdu iżjed l-ambjent, noħolqu spazji ġodda u ħafna affarijiet oħrajn. Ovvjament, għalkemm huwa pajjiż żgħir, Malta għandha ħafna x'tikkontribwixxi. Ma din mhix kwistjoni ta' ministru jew ta' gvern, hija kwistjoni ta' il-koll flimkien. U naħseb illi fadlilna x'nagħmlu imma qed nagħmlu l-parti tagħna wkoll.